Għalija li titkellem dwar il-ħajja u kif tista' tkun aħjar, ifisser li inti trid tagħmel il-mezz kollu tiegħek li kull deċiżjoni li tieħu ser ittejjeb il-ħajja ta' ħadd ieħor. Din hija responsabilità li aħna għandna bħala politiċi eletti fuq kull livell, kemm lokali, nazzjonali fil-Parlament Malti u Ewropew fil-Parlament Ewropew. Għalfejn qed ngħid hekk. Aħna tħallna fl-Ewropa biex intejbu il-ħajja ta' kulħadd fil-fatt rajna effett u benefiċċju tant kbir fuq pajjiżna minn mindu tħallna kważi 20 sena ilu fil-fatt fil-elezzjoni ta' 2024 ser ikollna 20 sena ta' sħubija. Imma għata għandna ħafna u ħafna x'namlu. Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq quddiem biex poġġa l-individwu fiċ-ċentru tal-attività tiegħu. Din hija parti minn intervista esklusiva li fl-aħħar jiem il-kap tal-aħbarijiet ta' Net News Robert Cremona għamel il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Hija qalet li huwa importanti li l-politiċi jindirizzaw il-problemi li jeżistu fis-soċjetà li qed jaffettwaw il-ħajja ta' kulħadd fosthom l-għoli tal-ħajja, ix-xogħol, l-edukazzjoni u s-saħħa. Ma naqas li Roberta Metsola titkellem dwar il-gwerra fl-Ukrajna li bla dubju qed tħalli l-effetti tagħha fuq l-ekonomiji kollha tad-dinja. Qed ngħixu f'sitwazzjoni ta' inċertezza ekonomika kbira u d-deċiżjonijiet li qed nieħdu din il-ġimgħa fil-Parlament Ewropew huma proprju biex jindirizzaw dik l-inċertezza tal-familji anki tal-Maltin u tal-Awċin li jixtiequ jkunu jafu il-kontijiet jekk mhux se jolew, b'kemm se jolew, x'inhi r-risposta tal-Gvern u x'inhuma l-miżuri li rridu nieħdu biex l-impatt fuq il-familji Maltin u Awċin ma jinħass. Matul din l-intervista Roberta Metsola tkellmet ukoll dwar l-esperjenza tagħha f'dawn it-8 xhur li ilha f'din il-kariga. Kariga li hija waħda ta' responsabilità kbira li matula qed ikollha l-opportunità li tiltaqa' ma' diversi mexxejja u persuni minn madwar id-dinja kollha.